Matul il-jum tas-sibt fis-sala ta' Antoine de Paul f'San Anton saret konferenza brabta mal-fostering fejn kien hemm preżenti numru ta' kelliema professjonisti u foster carers li jaħdmu ma' tfal fil-bżonn. Din il-konferenza ġiet organizzata mill-Assoċjazzjoni Nazzjonali tal-Foster Care Malta li hija organizzazzjoni li tuħassib tfal fil-waqt li taħdem ma' numru ta' professjonisti u aġenziji f'dan il-qasam tal-fostering sabiex jipprovdu trattament u aċċess aħjar għal persuni li jagħmlu l-fostering. Net News kien preżenti għal din il-konferenza fejn tkellimna ma' John Rolle li huwa konsulent din l-assoċjazzjoni. F'kummenti ma' dan l-istazzjon Role spjega illi lan ta' din il-konferenza wassal messaġġ ukoll fuq il-fostering. Lan ta' din il-konferenza hija biex nagħtu ħiel mod professjonali lil foster carers x'tip ta' terapiji jeżistu u kif huma jistgħu jiġu mejjuna bħala foster carers u tfal li jiffosterjaw din it-terapija. Bekk hawn foster carers li m'għandhomx kuntatt mal-assoċjazzjoni jagħmlu kuntatt magħna biex aħna wkoll nkunu nistgħu nistednuhom għal dawn taħriġ. U jekk hemm xi ħadd li jista' jsir u jsir foster carer, hemm ħafna tfal li jistennew placement biex jiġu mejjuna fil-ħajja tagħhom. Para minn hekk dan l-istazzjon tkellem ma' Josephine Paċkarwana u Charles Sammut li huma foster carers ma saħqu l-appell tagħhom fuq il-fostering f'pajjiżna. Għal-ġid ta' tfal li nieħdu ħsieb aħna huwa importanti ħafna illi kemm in-naħa tas-servizzi, kemm aħna, kemm ġenituri bioloġiċi, terapisti, nkunu fuq linja waħda, nkunu maqudin flimkien biex fl-aħħar mill-aħħar it-tifel fdat f'idejna nkun nistgħu ngħinu jasal bħala ċittadin li kulħadd jixtieq li jkollu fis-soċjetà tiegħu. Jien meta tħadd tal-fostering ma qatx ngħid kemm ħajdumu għandi tfal. Jekk inti jom ġurnata, ġimma, xahar, sena, dejjem mirbuħ. Infatti għandi ġixxi tfal ilhom 16 sena miegħi. Jifieri jiena ma qatt qalbi xejn dak li għandu jiġri, però dejjem ngħix il-preżent. Tant din il-konferenza tat opportunità sabiex il-professjonisti kellimgħu foster families preżenti jaqsmu l-esperjenzi tagħhom u jtennu l-messaġġ sabiex jitjiebu s-servizzi u l-aċċess għat-tfal fil-bżonn f'pajjiżna.